Andrew Martin Jones, direttur ta' kumpanija tal-gaming, tressa l-qorti akkużat b'miżappropriazzjoni ta' mijiet ta' eluf ta' euro li ntrebħu minn klijenti tal-kumpanija. Jones, Ingliż ta' 55 sena, kien akkużat ukoll li jagħmel qlieħ permezz ta' frodi u ħasil ta' flus. Quddiem il-Maġistrat Jana Michael Stafraċ huwa wieġeb mhux ħati ta' dawn l-akkużi. L-Ingliż kien arrestat snin wara li tressaq l-ilment kriminali minn klijenta illi qalet li kellha tieħu ammonti ta' flus li kienet rebħet mill-kumpanija li jmexxi Jones. Total illi laħħaq xejn anqas minn 910,000 euro. Il-prosekuzzjoni qalet illi għandhom ikunu friżati l-assi tal-akkużat bid-difiża mmexxija mill-avukati Giannella De Marco u Charles Merċieqa ikkontestat din it-talba minħabba li l-flus mirbuħa jnataw lil klijenta li resqet l-ilment u fil-fatt il-mara irtirat l-ilment oriġinali tagħha. Madankollu wara li l-Maġistrat semmet dan kollu hija laqet it-talba tal-prosekuzzjoni li kienet mmexxija mill-avukat Giulia Cini mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u mill-Ispettur Keith Darmanin bil-qorti tifriża l-assi ta' Andrew Martin Jones. Il-Maġistrat Michael Stafraċ laqet it-talba għal ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 25,000 euro bil-kundizzjoni li l-akkużat jiffirma l-ktieb tal-pleġġ darba fil-ġimgħa. Intant Net News bat numru ta' mistoqsijiet lil Malta Gaming Authority illi minnaħa tagħhom qalu li kienu konxi bil-każ sa mill-bidunet. L-MGA qalet li mhux biss ħadet azzjoni b'investigazzjoni estensiva iżda kkoperat ukoll mal-pulizija fl-istħarriġ tagħhom.